Il-Kummissarju tal-Films Johan Grech instab ħati li għadda informazzjoni privata ta' impjegati illi jaħdmu fl-industrija tal-films lil kumpanija terza għal survey dwar il-kundizzjonijiet f'din l-industrija. Dan wara li f'Jannar li għadda Matthew Maggi il-menta rċieva telefonata minn Malta Survey biex jenalizza l-kundizzjoni tal-ħaddiema f'din l-industrija. Kien għalhekk il-Kummissarju tal-Informazzjoni u Data Protection Ian Degwara kien mitlub li jinvestiga dan l-ilment. Min-naħa tiegħu Maggi qal li huwa naċċettabbli rappreżentant tal-Malta Survey ċaħat milli jgħid minn fejn ġab id-dettalji personali tiegħu. Dan apparti li saqsa wkoll min kellu aċċess għat-tweġibiet ta' dan is-survey iżda l-mistoqsijiet kollha tiegħu ġew injorati. Intqal li wara numru ta' telefonati oħra minn rappreżentanti differenti ta' Malta Survey, Maggi skopra l-Kummissjoni tal-Films kienet responsabbli minn dan is-survey. Eventwalment ġie żvelat li l-Kummissjoni ħadet id-dettalji u għaddiethom lil Malta Survey. Kien għalhekk li Degwara konkluda l-Kummissjoni tal-Films immexxija minn Johan Grech naqset milli tistabilixxi relazzjoni permezz ta' kuntratt li wassal għal tixrid ta' informazzjoni bi ksur ta' numru ta' regolamenti.